Il-Knisja ta' Ħalbalzan ingħata dera mill-isbaħ bir-restaw li sar fuq din il-Knisja li ilha mibnija aktar minn 350 sena. L-akbar sara li ġiet innotata kienet in-naħa tas-sagristija minħabba li dan il-ġenb huwa espost għar-raġġa qawwija tax-xemx. Il-perita dan il-proġett ta' tisbieħ Marka Zoppardi ħallinna aktar dwar is-sara li sabu fuq barra tal-Knisja. Billi espost li nofsinhar il-bini jieħu ħafna xemx fuq. Issa il-ħsara partikolari fuq ix-xaqliba tal-Knisja kienet minħabba fil-melħ li jitla' mal-umdità mill-art jinxef minħabba sħana, minħabba fix-xemx u jifqa' l-ġebla. Staġun wara ieħor il-ġebla tbirterja, tibda tfarfar u kien hawn ħafna ħsarat fil-parti baxxa partikolarment. U kompla jispjega ftit mix-xogħol li sar. Ix-xogħol dam xi 8 xhur u kien jinvolvi ċertu interventi. Il-bdil ta' ġebel dak li hu ovvju, imma dorna l-fili kollha, dafna l-ġebla mill-effetti ta' tniġġis, naħħina ħafna msiemer, għax fl-antik kienu jwaħlu ħafna msiemer. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Paċeros għalilna aktar dwar dan ir-restawr. Illum inawgurajna r-restawr li sar fuq il-ġenb tal-Knisja fuq il-Kampnar fuq in-naħa tal-ħitan ta' wara tas-Sagristija. Dan il-proġett sewa 122,000 euro u sar minn proġetti mill-fondi Ewropej u fosthom ukoll kien hemm il-kontribuzzjoni tal-parroċċa ta' Ħalbalzan. Il-Kappillan ta' Ħalbalzan il-Monsinjur Duncan Farrugia qal li kienu ilhom snin jippjanaw għal dan ir-restawr, ma jistax jonqos ukoll ir-ringrazzjament għal dawk kollha li taw il-kontribuzzjoni tagħhom. Proġett kollu kien li d-dawra kollha tal-Knisja minn barra tiġi restawrata għax kellha ħafna ħsara fil-ġebel minħabba l-umdità u elementi oħrajn tan-natura matul iż-żminijiet. Il-poplu ta' Ħalbalzan kien mill-ewwel ħa interess u speċjalment meta ġejna biex niġbru l-fondi biex isir dan il-proġett mill-ewwel u kull darba li nsejħulhom iwieġbu b'ġenerożità kbira. Dan il-proġett ġab ma' 80% fondi mill-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-20% l-oħra inħarġu mill-parroċċa nnifisha. Preżenti fost l-oħrajn kien hemm ukoll il-Viċi Sindku ta' Ħalbalzan Angelo Mikallef u l-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Stephen Gatt.